Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. B'investiment ta' 75,000 euro se jiġu installati madwar 100 kamra ta' sigurtà f'7 residenzi u 7 ċentri ta' matul il-jum tal-Aġenzija Support. Dan il-proġett se jsaħħaħ il-mezzi ta' sigurtà fil-binjiet diversi tal-Aġenzija Support għall-benefiċċju tal-klijenti, l-impjegati u l-viżitaturi. Wieħed minn dawn iċ-ċentri huwa dak taċ-ċentru ta' matul il-jum f'Raħal Ġdid li qed jospita aktar minn 50 persuna b'diżabilità. Dan iċ-ċentru jorganizza diversi attivitajiet maħsuba biex jgħinu jnieslu sens akbar ta' inklużjoni u ħarsien, kif ukoll fil-kisba ta' għajxin indipendenti fil-komunità. Fost l-attivitajiet li saru f'dan iċ-ċentru hemm ħarġiet fil-komunità, sessjonijiet dwar l-użu tal-kompjuter u sessjonijiet edukattivi. Waqt żjara f'dan iċ-ċentru l-Ministru responsabbli mill-inklużjoni, Giulia Farrugia Portelli, tennit li Aġenzija Support se tkompli tinvesti fil-provvista ta' faċilitajiet teknoloġiċi moderni u aċċessibbli li jtejbu l-kwalità tal-ħajja u jkattru l-għajxin indipendenti għal persuni b'diżabilità. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Support Oliver Scicluna tkellem dwar l-importanza ta' inklużjoni sħiħa ta' persuni b'diżabilità u għatenna li l-programmi tal-Aġenzija huma mħejjija bil-għan li persuni b'diżabilità jilqu l-potenzjal tagħhom u jakkwistaw ħiliet ġodda.